Il-Prim Ministru Robert Abela għażel li jibda l-ġimgħa tiegħu b'attività li għaliha ġabar madwar 50 ruħ f'post ristret fejn kien diffiċli ferm tinżamm distanza soċjali. Konferenza tal-aħbarijiet bis-sem ta' żewġ ministri u 3 entitajiet pubbliċi biex inawgura pont ta' inqas minn 100 metru. Fit-tmiem l-inawgurazzjoni Robert Abela żanżan dan il-pont qabel maħal mistoqsijiet tal-medja preżenti li kienet mistiedna mill-Gvern biex tattendi. Net News talab spjegazzjoni mill-Prim Ministru għalfejn l-imwiet tal-COVID-19 f'pajjiżna qed jitħabbru f'email li tintbagħat f'ħin fejn ma tkunx tista' tkun imxandra fil-bulettini tal-aħbarijiet mossa li ħareġ biha l-Gvern fl-aħħar jiem. Fejn l-imwiet fil-COVID-19 qegħdin jitħabbru kollha flimkien fil-għaxija. X'hemm differenti u għalfejn dan issir? X'hemm differenti qabel konna qegħdin nagħmlu stqarrija għal kull mewt u llum fl-aħħar tal-ġurnata jekk ikun hemm iżjed minn mewt waħda jekk għax mhux neċessarjament se jkun hemm mewt f'ġurnata jew se jkun hemm mewt waħda jitħabbru flimkien. Imma x'qed tara id-deċiżjoni. Qabru wara l-ħin tal-aħbarijiet tal-maġġoranza tal-aħbarijiet. Assara jekk hemm ħaġa li żgur ma tistax tikkritika lil dan il-Gvern dwarha hija trasparenza. Intant hekk kif għaddiet kważi ġimgħa minn meta inkitbet l-istorja u Maltija nħatret fit-tieni l-ogħla kariga fil-Parlament Ewropew, Robert Abela baqa' ma awgurax lil Roberta Metsola għal kariga tagħha bħala l-ewwel Viċi President tal-Parlament Ewropew. Taf x'rwol għandha Roberta Metsola issa fil-Parlament Ewropew? Għalfejn mhix tawgurala, Ara, jien l-ewwel qed nifraħ għas-suċċessi li jagħmel kull ċittadin Malti u kull ċittadin Awċi u gburi b'dak li jottienu l-ċittadini tagħna. Biss però ndi riserva waħda fil-każ ta' Roberta Metsola, mhux fuq il-kritika li għamlet il-Gvern, għaliex kien hemm kritika li tista' ma taqbilx magħha. Tista' taqbel magħha, dibattibbli. Kien Kotajjar, Net News.